L-eks kap nazzjonalista u deputat Simon Busuttil reġa' ma ssostanzjax allegazzjoni li għamel fil-Parlament it-tnejn li għadda fejn qal li l-Gvern qed jixxi l-midja indipendenti. Mistoqsi quddiem il-bini tal-Parlament biex jissostanzja l-allegazzjoni tiegħu huwa ħarab mill-mistoqsija. Għajt li l-Gvern qed jixtri l-midja indipendenti. Tista' semmi li daqsxejn eżempji hekk fatwali? Isma' d-diskors tiegħi. Iva, ma semmejt xejn, smajtu qabel ġejt hawnhekk. Smajtu, tista' tini eżempju. Permettili għax qed inkellem persuna privata, hu paċenti. Minkejja li kienu għaddew is-sigħat minn Busuttil għamel din l-allegazzjoni, tant li anke ġiet irrappurtata fil-midja, il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li huwa ma kienx jafx qal Busuttil fil-Parlament. Taqbel ma Simon Busuttil il-midja qed tinxtara indipendenti? Flimma kuntest qal għax ma smajtx. Għala fil-Parlament il-bieraħ li l-Gvern qed jipprova jixtri l-midja indipendenti bir-reklami. Ċet nisma' dak li qal. Huwa deputat tiegħek l-eks kap nazzjonalista u deputat tiegħek forsi jitkellem fil-Parlament. Teġew ġibtek. Jekk tkellem fil-Parlament u qalek sinjali li għandu biex jissostanzja dak li qal, u ovvjament kont tista' staqsi lilu. Ma l-allegazzjoni ta' Simon Busuttil jaqbel il-viċi kap nazzjonalista David Aġus li xorta waħda ma kienx kapaċi isemmi eżempju wieħed ta' każ fejn il-midja nxtrat mill-Gvern. Taqblu ma' Dr. Busuttil il-midja indipendenti qed tinxtara? Sorry, skużani? Il-midja indipendenti qed tinxtara. Dr. Busuttil għamel akkuża fil-Parlament il-bira. Li l-bidja qed tinxara minn min? Mill-Gvern. Mhux ovvja xi għall-Gvern. Iżda konvint aktar minn Aġus u Busuttil innifsu kienet id-deputat nazzjonalista Marlin Farrugia. Dr. Simon Busuttil il-midja indipendenti qed tinxtara? Mhux tal-li naqbel, konvinta. Wala daqshekk konvinta, tista' semmina xi eżempji li l-midja qed tinxtara? Naħseb tafhom kollha inti l-midja li qed tinxtara. Minkejja l-konvinzjoni ta' Farrugia xorta waħda ma taċ eżempju ċaru konkret ta' ġurnalisti u midja indipendenti li qed jinxtraw mill-Gvern. Jekk kien daqshekk konvinta, tista' tgħid li huma l-midja indipendenti li qed tinxtara? Mhux tal-li ċekken dan il-pajjiż, sa tkellem Godfrey, ħalli ngħidu daqsxejn. Nixtieq nisma' minn għandek li huma li qed jinxtraw la daqshekk konvinta li qed jinxtraw. Imma kif qed jinxtraw? Akkuża serja. Imma kif qed jinxtraw u minn min qed jinxtraw u t-tweġiba tiegħi hija ċara. Kollha. Ma ħsibx daqshekk ċara. Kollha. U Dr. Huma kollha mixtrijin il-medja. Inti il-medja. Id-deputat nazzjonalista Godfrey Farrugia prova jagħti x'jifhem li kien f'dawn l-aħħar snin li l-midja indipendenti bdiet tinxtara. Wasalna f'punt, iva, fejn il-medja hija mixtrija. Madankollu, id-deputat Godfrey Farrugia ma kellux il-ħin sabiex itina xi eżempji dwar dan. Indipendenti kollha għandha l-aġenda tagħha iddettata minn l-iktar it jabuq xiex. Ejja, ħammorru x'sar il-ħin. Grazzi. Issa ismawni fil-Parlament.